Ullum sar niltaqgħu ma' kollega tagħna L-Għodwa t-Tajba. George, kollox sew kif int? Tajbin, sissa L-Għodwa t-Tajba li t-telespettaturi kollha u lilna l-kollha hawnhekk hux hekk. Mela, naf li kien hemm ħafna nies li kienu jistennew dan il-mument, inti bdejt ma' kalipso radio s-sena li għaddiet, però m'intix persuna ġdida li hekk huwa magħruf sew fuq ix-xandir, fuq it-television ukoll. Però iktar isu fil-passat, ir-radio hu iktar isu l-istorja l-linja tiegħek. Fil-qasam ta' xandir. Ħanibdew mill-ewwel. X'inhi l-istorja tiegħek, il-konnessjoni tiegħek ma' xandir? Bażikament minn meta kont żgħir ħafna ġifieri 4-5 snin għandi recordings tiegħi naqra l-istejjer mill-kotba hekk dik il-vuċi. Jien dejjem laħbt bil-mikrofon, ġifieri mhux qed ngħidha hekk għax illum nagħmel programmi. Imma kelli kont meta kont żgħir anke niftakar in-nanna pereżempju bir-radju mhix hawn dik il-vuċi li kienet toħroġ minn dik il-kaxxa u ispiratni jekk kont ngħid isma' da xaw. U ovvjament hemmhekk imbagħad inġbid dejjem lir-radju, inti semmejt it-television, imma naħseb is-seħer tar-radju huwa xi ħaġa li hija iktar personali, naħseb huwa iktar misterjuża. Imbagħad ovvjament aktar ma bdejt wara l-14 il 15 sena niftakar kien hemm opportunità li dak iż-żmien konna nikdbu skript żgħar ħafna, jiġifieri osra ħafna, kien Radju Nazzjonali fil-fatt, kien ikun minn studio għawdex, jiġifieri dawn illum m'għadhom x'għandina nżomm kollox fejn jidħol x'għandi. Imma mbagħad wara, meta kelli 18-il sena, hemmhekk qed naraw hawnhekk ara dajjien, jiġifieri dak inti? Dak jien. U taf ma' ġemm bil-kavallir ġew hemm attart ukoll, jiġifieri ħa naraw meta fetaħ ir-radju tal-komunità fl-1999 dak il-kavallier. L-ewwel xandira, niftakar jiena kont mort fejn fell-Arċifrid dak iż-żmien u kont qed l-usma, jien nixtieq niftaħ radju tal-parroċċa. Uftaħ għalli biex ħaniftaħ bik, uftaħna tim, fil-fatt hemmhekk dik kienet l-ewwel darba hemmhekk ara jien dak tal-aħdar. U f'mogħha ġemm bil-kavallier ġew hemm attart, jiġifieri żewġ kollegi llum. Wara mbagħad mir-radju tal-komunità imxejt fl-2001 kont bdejt nagħmel programma fuq Kalipso minn għawdex. Ġifieri Kalipso għawdex dak iż-żmien niftakar kelli programm fil-ħamsa u nus ta' fil-għodu il-Breakfast Show il-ħadd. U mbagħad eżatt wara il-ħadd flgħaxija kont nagħmel programm tagħna f'tagħna mużika Maltija ġifieri wkoll fuq Kalipso kien għawdex dak iż-żmien u mbagħad kien ġi Malta iktar tard. Sakemm imbagħad fl-2004 kont ingħaqad ma' Radju tal-Knisja fejn hemmhekk sirt naf lilek ukoll u kont għallimtni ħafna anke f'dawk il-programmi li kont tagħmel ukoll. Kien żmien tad-deb qed irreferu għall-RTK. Ekku. Kien żmien vera sabiħ. Rajt il-Sonja Young hawnhekk miegħek minux iġifieri. Memorji sabiħ. Konna tim tajjeb ukoll. Ħafna. U konna wkoll. U mbierek kull minuta jilli għamil. Tallimt ħafna minn hemm u konna ħidu gost naturalment. Is-sem tas-semmija huwa importanti wkoll għax mis-semmija kont dejjem titgħallem xi ħaġa. Vera. George, minn fejn int minn għawdex? Jiena mir-Rabat għawdex. Konna noqogħdu fiż-żona tal-Kapuċini intu niżel Marsal Forn. U hemmhekk trabbejt, hemmhekk kbirt u ovvjament imbagħad malli bdejt l-università fis-sena 2000 isni traslokajt għal-Malta, xorta nibqa' ngħid li għawċi, mmur għawdex ġifieri b'mod regolar ħafna insellem il-ġenituri tiegħi minn hawnhekk ukoll. Ġifieri għawdex għandu s-seħer tiegħu, għawdex tagħna ħafna u nemmen li ma tistax tinsa, mhux ħanejda klixja, ma tistax tinsa minn fejn inti minn fejn tlaq u minn fejn bdejt ġifieri. U s-seħer t'għawdex jogħġob il-kulħadd naħseb. Personalment nemmen li hemm ħafna li jiskopru l-għawdex meta jkun hemm kulħadd. Fis-sens awwissu l-ulju għawdex sabiħ ukoll anke bħalissa, ġifieri fis-sens hemm dawk il-mixjiet, hemm dawk il-kampanja u l-pija ġifieri. Għawdex sabiħ. Ma tħajjarni wara l-programm nibqa' sejjer. Ejja, nistgħu mmorru. George, inti wkoll għandek dottorat, sowa, inti modest ħafna fuq għad il-biċċa di ma nkludejtilekx fil-lista li tkellimna dwar. Nkludejta ma kontx li ġifrova. Ħaġa li qalli kif tidħol qaris ma qalli semmijiex tad-doktor. Imma ma nistax ma semmijiex għax huwa achievement fil-ħajja ta' persuna biex nippreċizaw għax darba ġatilna biċċa żgħira. Mintix doktor tabib sowa.
Tixtejt n-nidaq xej aktar fuq il-lat professjonali, il-lat edukattiv. Fil-fat jien n-deskrivi li l-nifsi u bigborija bħala għallim. Ġifieri għallim li għallim sew fl-iskajjel sekondari u anke għandu bosta proġetti fl-iskajjel tal-primarja. N-deskrivi li l-nifsi bħala għallim għaliex nieħu pjaċir il-naħdem għal-adolexxenti, nieħu pjaċir huma. Jgħalmuni daqskem nagħlem lilhom jien, ġifieri dik hija l-linja professjonali tiegħi. Ovvjament mbagħad komplejt nagħlem il-Malti u l-Ġermaniż, ġifieri dawk huma żewġ suġġetti tiegħi u anke komplejt nistudja dwar l-użu tal-medja fit-tagħlim, ġifieri l-użu ta' kif pereżempju naqbdu logħba futbol, ta' kif naqbad il-Eurovision, ta' kif naqbad il-mużika. Popolari u anke antika, ta' kif naqbad il-moda, ta' kif naqbad it-tisjir, ta' dak li għamel sens fil-ħajja tal-istudenti. Biex nagħlmu dak li għandhom fis-sillabu, ġifieri m'aħniex qed nagħmlu affarijiet li huma barra mis-sillabu, ma intuhom traversara li ħajkun magħna nhar il-ħadd li ġej fil-programm Ngħidu Kelma, għandu sentenza fil-ktieb is-sur Mast li jgħid lill-istudenti m'hemm xejn eċitanti li tgħallimhom il-grammatika, m'hemm xejn eċitanti li tgħallimhom is-somom. Imma se tittijhom il-mediċina bit-sokkor magħha li jgħidu lek wow qed nitgħallmu l-Mezz, aħna wow qed nitgħallmu l-Ingliż, il-Ġermaniż, il-Malti. Ġifieri hun hemmhekk, ftitilu kont qed nitkellem ma' xi ħadd ma' ġenituru qal li imma t-tifla ma toqgħodx quddiem l-iskrin bil-lezzjonijiet, qedtlu ma bit-tablet. Kemm tagħmel? Qal li ġranet sħaħ. Għetlu manna l-kontenut, mux sew, mux it-tablet. Ġiri, aħna dak li nipruvaw namlu, nipruvaw. Inti l-lum fej tal-lem allura? L-Università. L-Università, ġifiri l-etajiet u ma 20s, u xek jiġu? Ben 18 u 33 għanna anke ta' 60 sena, pero dejjem anke grazzi għal-kapijiet tiegħi li japprezzaw ħafna, dejjem namel mezz illi kull jum, ġifiri kull jum, nkun fl-iskajjel ukoll. Għal-raġuni li ma nistax nagħlem il-min jgħallem mingħajr ma nkun fl-iskajjel, ġifiri dik hija importanti. Ġifieri inti tgħallem il-nies li qed jaspiraw li jsiru għal-liema. Naħseb li l-medja tilgħab parti importanti wkoll f'dan il-laqgħa, għax inti meta tagħmel programm tar-radju qiegħed tikkomunika inti ma' ħafna nies bħalma jiġifieri klassi fuq kollox. Ekku, fil-fatt l-idea li qed tindirizza udjenza li qed tindirizza il-klassi hija udjenza wkoll, ġifieri trid tara l-iżvantaġġ huwa wieħed. Fuq ir-radju jew fuq it-television jien dejjem hekk ngħidulhom lil dawk li qed jaspiraw li jsiru għall-liema. Tista' titfilu r-radju. Fil-klassi jridu joqogħdu hemm dawn l-istudenti, ġifieri għalhekk għandna bħala għall-liema responsabilità ikbar għax dawn jew ma jistgħux jaqbdu r-remote jew ir-radju jitu. Trid tagħmel li tista' biex verament il-lezzjonijiet tagħmilhom b'mod interessanti, b'mod interattiv u b'mod li jinvolvu lilhom fiċ-ċentru. Eh, bla dubju, kważi kważi da suġġett għalih, George, għax vera interessanti u l-mezzi ta' xandir, speċjalment ir-radju kif bdejt tgħid għall-qabel. Jiena personalment kull kelli nażel bej radju u televiżjoni, nażel ir-radju. Radju jien l-istess. Għax huwa kif qed inti tajjeb ukoll huwa mezz li huwa aktar personali u tinduna anke mit-telefonat li inti jkollok fil-programmi tiegħek. Nieħdu pass lura kif għedna aħna ltqajna fuq stazzjoni uħor, fuq l-RTK, fi żmien li għaddew, kien stazzjon għankallu mbidel għal kollox, tista' tgħid bħala kontenut, dak iż-żmien kien hemm aktar programmi tal-kelma u programmi li jirrikjedu approach differenti. U s-sena li għaddit, so flej nofs is-sena, jiena u inti ġejna f'kuntatt. U bdejna nitkellmu ftit dwar xi programm jista' jsir fuq Calypso Radio li huwa stazzjon tal-mużika illi tista' tagħmel int. U twielet il-programm ta' George. Wara ħafna żmien għax bdejna nsibbu nistudjaw post fejn jista' jidħol fl-iskeda, għaskeda kif taf int mhux għalkemm titfa' programm ejja mollu. Tista' tagħmilha wkoll jekk trid, però ovvjament jekk ikun approach iktar edukat, jiġifieri bdejt tgħid edukat, studjat sewwa, jista' jkollok riżultat. U naħseb illi l-programm tiegħek intlaqa tajjeb mis-semmija tista' tgħid mhux tista' tgħid mill-ewwel programm għax niftakarna nsegwu l-ewwel programm flimkien. U faqawk bit-telefonati. Tixtejt n-nidaq xej aktar dwar il-ħsib li hemm wara l-programm tiegħek. Il-konċett ta' Ngħidu Kelma u din irid intijilek għax it-titlu jinkelli titlu ieħor imma inti qed li Ngħidu Kelma nsemmuh wara li bqajna naħsbu li bqajna naħsbu dak huwa sabiħ. Illa għaliex xi ħaġa ma tagħmilx wahdek. Xi ħaġa tiżviluppa, xi ħaġa tara titwielet.
Ngħidu Kelma huwa program li ridna naqdu żewġ elementi. Jiġifieri dejjem naqbdu l-idea bdiet. Jien niftakar konna qed nitkellmu jiena u intu għedna naqbdu kelma. Pereżempju konna bdejna bil-kuluri, bil-numri, bil-annimali pereżempju. U ngħidu kelma dwarhom. U mbagħad issemmi jaqbel jaqta' u jagħżlu kanzunetta relatata ma dan it-topic. F'Jannar, mela da beda f'Settembru mhux tas-sena l-oħra ta' qabel. Ġifieri issa diġà għandna sena u kważi xahrin. 58 programm li nhar il-ħadd li ġej. F'Jannar u mbagħad jisu l-programm żvolġa għax issemmija tefa' u ħlem. Darba minnhom jien ħanejda ġifieri għax hekk ovvjament inti konna qed nitkellmu u għedna kif ħareġ dal programm. Jien nisma' ħafna in-nies xi jkunu qegħdin jgħidu. U xi ħaġa li kelli dubji fuqha kienet li tisma' pereżempju n-nies fuq ir-radju jgħidulek jien George u jgħidulek il-laqam pereżempju. U jien dik momenti minnhom kont ngħid imma di tistgħuna, di sabiħa. U darba minnhom konna jien u nsellem il-delin li tenni ħafna fil-programm, ġifieri u anke n-nies, ġifieri jien nieħu pjaċir jgħidu. Ftit ilu kont qed nisma' bra, il-programm ta' Delin u tal-ieħor, sinċerament qed nieħu pjaċir. Imma jixir ilha. Kont qed nisma' n-nies fuq ir-radju jew anke fit-triq u tgħid imma di tistgħuna li n-nies isejħulhom bil-laqam. U eventualment ejja nagħmlu programm fuq il-laqmijiet. U minn hemmhekk bdiet, aħna dejjem ikollna wkoll l-intervent ta' tliet esperti jew tliet persuni li nintervistawhom li għandhom storja jew espert fil-qasam u whatever marbuta mas-suġġett. U eventualment minn da tal-laqmijiet, jiġifieri li kien f'Jannar mhux ta' eżatt f'Jannar. Ta' dis-sena. Ta' dis-sena. Ekku, li għax issa minħabba l-COVID kollox iż-żmien tlifna l-kunċett tiegħu. Dal-programm ħaqisu svolta, letteralment, oħra. Il-nies bdew jitkellmu, bdew jgħidu tagħhom, bdew qabel kienu iċemplu, ma kienu iktar forsi marbuta ma' mużika. Din imbagħad minn hemmhekk ġifieri. Ħa dimensjoni oħra. Ta' iktar forsi n-nies qishom ma jridux il-mużika jistennewha. Imma huwa l-programm fejn ngħidu kelma u għalhekk imbagħad hemmhekk jiena fehmt eżattament isma'. Dal-programm, xi kultant tinduna wkoll anke mill-SMS u mit-telefonat li tirċievi. Illi u di litteralment ta' jien dejjem nagħmel li għandek jekk għandek il-mikrofon u għandek responsabilità. Pereżempju, in-nies xi kultant iċemplu u jinsew li qed jitkellmu ma' ħafna nies oħrajn. Tiġri wkoll fuq ir-radju. Tiġri fuq li hija sabiħa fl-istess ħin imma xi kultant ikolli ngħid isma' tinsix li hawn Malta tisema' ġiri. Għax ma wkoll fl-istess ħin il-bniedem tant fil-marketing ngħidu l-engagement, tant jidħol fis-suġġett. Ekku. Li kważi kważi vera iħoss anke marbuta ma li għedna l-ewwel il-mezz tax-xandir tar-radju u personali. Ekku. Li nħoss qed nitkellem jien u George u l-oħrajn għall-mument ninsihom. Però George naħseb element interessanti ħafna mill-programm li l-mertu huwa kollu tiegħek mill-bdu sa l-aħħar. L-imkien. Dawn l-intervisti iż-żgħar kif semmejtha mill-taċċenna li ftit ilu. Illi rnexxilek iġġib minn nies li jew huma esperti fil-qasam jew kellha għandhom dik it-tikka aktar informazzjoni xi jagħtu. Pereżempju kellek tal-kunjomijiet, kellek fuq il-mezzi ta' trasport, kienu ħafna suġġetti, u ħansaqsik minn ftit ieħor li ma kienu forsi l-iktar tnejjek u possibbli interessanti għalik. Daw in-nies li inti rnexxilek issib. L-intervista li xandar tkun waħda qasira. Għax aħna dejjem qiegħda m'hemmx għalfejn tul, konċiż, però inti l-intervista li tagħmel oriġinarjament tkun fermi twal. Ekku, ikolla żewġ part, ikolla tliet partijiet l-ewwel qabel kollu għax malli nagħżlu t-tema. Mill-ewwel nibdew nidentifikaw 6-7 min-nies illi eventwalment jistgħu jaqsmu l-fema tagħhom fuq dal-programm. Mbagħad minn dawk is-seba' tminja mhux qed nesaġer, ġifieri xikolant ikolli 10 f'moħħi, mbagħad ngħidu isma' le dawn it-tlieta x'tidvarja.
Minna ħal-oħram bat li jiġri illi nitkellmu, ġifieri nagħmlu meeting jew Skype bħalissa bil-COVID, il-fatt meta tlaq mir-ritratti, il-ħasra hija li qabel konna nieħdu ritratt ma' kull mistieden. Minn frar sal-lum, ġifieri ma għandix ritratti ta' minn ma' minn ovvjament hija ħasra għax għad aħħar lura u ngħidu isma' għandna sena bla ritratti. Però wara li nitkellmu mal-guest, ġifieri litteralment inpoġġu bil-qiegħda. U nitkellmu ġiri sija u nof ġiri sija. Imbagħad minn dawk minn dak l-informazzjoni niġbor waqt li qed nitkellem mal-guest ikunu tlieta erba' domandi li nagħmlu li ikunu jridu jistaqsu n-nies ibbażat fuq dak illi eventwalment jgħidlek il-guest waqt li qed titkellem miegħu minn qabel. Li jiġri imma mbagħad immur bir-recorder jew inkella nċempel, għax ikun hemm minnhom live, ikun hemm minnhom li ġieli jkunu rekordjati. Tispiċċa 50 minuta sija. Xorta waħda u allura tittaqta' dik is-seba' minuti tminja minnha. Alex saqsejtilek għax. Però ħafna minnhom ikunu live, għax ovvjament is-sabiħ tal-live huwa kollu hemmhekk. George, il-ħin għaddej ġmielu, li huma l-iktar żewġ programmi forsi tlieta li U ma l-iktar għal-qalbek. Dil-domanda l-iktar waħda diffiċlu, ħanajdlek għaliex, għal-raġuni sempliċi, illi jien ħafna drabi niftakar l-iktar li kuqrib. Imma wieħed mill-iktar programmi illi literalment ma stennejx li ħajħroġ kif ħareġ mir-respons, kien tal-kun jomijiet, dak l-għadan kem semmejt inti. Il-għaliex, skoprejna illi n-nies għandhom kun jomhom, però ħafna kellhom kurzi ta' kbira ta' xi fisser. U jien nibda ngħid probabbli n-nies jafu xi jfisser, imma kellna ġifieri tant kellna semmija ġifieri kien ta' ġimgħtejn ilu. Tant kellna semmija li u kien hemm match, ġifieri li baqgħu minn fejn nistgħu nġibu l-informazzjoni, minn fejn, ġifieri dak kollu dak tal-kunjomiet, tal-linja pereżempju, tal-karti tal-linja, tar-redifusion pereżempju li anke kellna l-opportunità sabiħa ħafna li anke kellna magħna fil-programm lil-Viktor Aquilina pereżempju mill-Awstralja, jiġri rnexxinna nikkuntattjaw miegħu. Dawn kollha u mbagħad ovvjament oħrajn, pereżempju għamilna wieħed ir-riċetta li kienet tagħmellek in-nanna. Għax kulħadd għandu xi tip ta' riċetta li nantu. Issa, ovvjament imbagħad jien inħares dejjem il-qudiem, ġifieri li ġejjin u mhux ħanejdek biex in-nies jisimgħuna, għax ovvjament. Importanti. Le, fis-sens ġifieri ma marritx ngħidha għax ġejjin. Ġifieri, imma pereżempju tal-ħadd li ġej, jekk nista' nsemmi x'ħajkun. Peress li l-ġimgħa li ħadd tibda jekk il-bambin irid is-solti jkun hemm il-fiera tal-ktieb. Ridna nagħmlu xi ħaġa fuq il-kotba ta' meta kont żgħira u karattri Maltin. U ħajkollna magħna ġifier nista' nikkonferma għax kollha kemm huma kkonfermaw. Dawk li ħolqu il-karattri pereżempju ħajkollna l-Trevor li ħoloq kunċettu Marentwan, Trevor Zara. Il-Joe Friġieri, il-Professur Joe Friġieri li ħoloq ir-Roni. Ġifieri dar-Roni illi ħajkollna wkoll lil-ċas qasa li ħoloq lill-Framodest. Ġifieri ħajkun magħna. Mastro Gerfesh, Charles Kauki, Carmel G. Kauki, illi u kol ħajkun maħna fil-programm, u ħan saqsijom, isma, kif ħar, x-sar minnom dawn, ġaħdom dal-karatri, ġi, da kolla, għannar il-ħat li ġej. Għannar il-ħat li ġej. George, grazzi tal-li naqat maħna, wasalna verament fit-mim il-ħintar, ma nistax ma nsaqsix fuq l-Eurovision imma. Iva. Inti persona illi jina unek fejn naqta l-lajn. L-Eurovision interessani. Jina ta' l-life għal-Juve. Jina, l-Eurovision interessani, ma nistax ngħid li ġbidni daqshekk bħalma jiġbed lilek. U minn duj li nafek lilek, ikollok eċitament kbir. Għall-Eurovision, l-aħħar aħbarijiet. U dejjem dak. U ġieli tgħidli minn ħajrba, ma ngħidlek u tgħidli le ma jistax ikun ngħidlek le tara hekk. Il-punt huwa dan nixtieq nagħmel. Jiena l-Eurovision ma niddeskrivx lilek nifsi bħala fissat għax m'inhix. Anzi, ngħid li l-aħħar snin ma ħareġ wisq ħlif ju fjorja pereżempju, però jien inħares l-Eurovision mill-lat kritiku. Jiġifieri pereżempju xi tfisser li l-Ukraina u r-Russja qegħdin fuq l-istess palk. Xi tfisser pereżempju li tirbaħ konċita. Xi tfisser pereżempju li għandek li Malta s'issa qatt ma rebħet, pereżempju. U dawn nipprova nużhom, għal grazzi tal-Arnexxielna dejjem.
fil-klassi biex nagħmlu bihom. Nippruvaw ukoll hemmhekk qed naraw fil-Press Center tal-Ukraina. Ġifieri issa ġej il-Junior Revision, ġifieri fl-aħħar ta' Novembru ħajkolna l-Junior Revision ukoll. Xi tfisser pereżempju dawn it-tfal li qegħdin ikunu fuq il-palk. Kif qed naffettawhom jekk ma jerbħux? X'effett ikollhom fuqhom? Nollulhom il-self-esteem. Ġifieri dak kollu iktar milli mużika biss li hemm kanzunetti żbieħ fil-Eurovision ma hemm kanzunetti li ma jogħġbonix. Imma minn naħa l-oħra hemm ukoll element ta' dak li għamilna ukoll pajjiż dak li. Fil-fatt għandek raġun, fil-fatt għaw diversi studi fuq dan is-suġġett li qed tiskellem biex iħarsu lejn il-Festival tal-Eurovision li għamel snin twal il-Festival ewlieni fl-Unjoni fl-Ewropa. Mill-lat soċjoloġiku x'impaċċ jiġifieri li jkollok persuna bid-daqna tirbaħ tirbaħ dat tip ta' festival. Jiġifieri li jkollok dik id-diversità kollha kif semmej hawnhekk qed naraw kanka ma' konċita. Jirna xilek toħol erba' ritratti ma' nies prominenti. Ifimni. Jew irid it-toħri ta' tmiegħek. Le hemmhekk qegħdin hemmhekk mhux l-ewwel darba, jiġifieri, però apparti dak hemm kien hemm momenti oħrajn wara li rebħet konċita u hemm ukoll winners oħrajn. Però sena xiltni jekk hux iridet li ovvjament konna waqt intervista jintlaft li qed nipprova nara kif għandna nirrispondija ma rrispondejt. Le ma hemm anke dan l-element tal-Eurovision. Jiena napprezza minn dan il-lat l-Eurovision huwa part importanti wkoll mill-lat kulturali. Però anke jagħtina palk fej il-pajjiżi Ewropej jistgħu jkunu vera flimkien. Ekku. Għax xi ħaġa tispikka fil-Eurovision hija vera kulħadd ikun jixtieq jirbaħ. Imma toħroġ ċara li n-nies vera jieħdu gost flimkien, il-pajjiżi jieħdu gost flimkien permezz tal-mużika li hija. U tinsiex li issa wkoll daħlet l-Awstralja, ovvjament il-qudiem qed jissemmew li ħadd jidħol iċ-Ċina, hemm l-Asia Vision li ħajjibda. Ukoll ma semmewx jurin. Ħajjibda, ġifieri fis-sens minħabba l-COVID waqaf daqsxejn imma. Tajjeb. George, grazzi ħafna tal-li għatmana għallum. Nishtiq ngħidlek grazzi, jiġifieri anke fismi personali li għaliex emmint mill-ewwel fil-programm Ngħidu Kelma u tinkoraġġina ħafna. Jiġifieri ta' dan ngħidlek grazzi. Grazzi lilek tal-fiduċja li jorejt fina wkoll u xekk. Bl-ikbar gwerra. Mela, ħanifqgħu hawnhekk għalissa.